Il-bandli f'Misraħ iż-Żgħażagħ f'Ħal Luqa se jinbidel kompletament grazzi għal flus minn fond kapitali li waqqaf il-Gvern fil-bidu tas-sena. Il-proġett se jkun qed jiswa 150,000 euro u 65,000 euro minnhom se jkunu finanzjati minn dan il-fond. Ix-xogħol f'dan il-Misraħ se jkun jikkonsisti f'6 bandli ġodda u kollox se jsir skont standards Ewropej. Barra minn hekk biex tiżdied is-sigurtà għat-tfal f'dan l-ispazju miftuħ se jkun hemm software apposta. Il-ħsieb huwa li meta jkun iffurmat il-Kunsill wara l-elezzjoni tas-sib li ġej jinħarġu sejħiet għall-offerti għal dawk il-kuntratturi interessati f'dan il-proġett. Dan il-proġett ħabbar wara li ftit ta' xhur ilu tlestew żewġ proġetti importanti oħra u tant mixtieqa minn residenti, il-Park tal-Familja f'Ħal Farruġ u ċ-Ċentru Ċiviku f'Ħal Luqa stess. Il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici qal biex inħoloq differenza jrid ikun hemm ħidma koordinata bejn il-Gvern Lokali u dak ċentrali, bħal f'dan il-każ. Spjega wkoll il-Fond Kapitali għandu lan li jtejjeb l-ispazji pubbliċi eżistenti u li jkunu identifikati oħrajn ġodda. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo fakkar kif il-Bord għażel 50 proġett baxra minnhom ikunu propju spazji miftuħa.